Bonġu tfal, illum se nkunu qegħdin inkomplu il-lezzjoni tal-partiċelli. Fil-ġimgħat li għaddew aħna tkellimna fuq il-partiċelli, kellkom lezzjonijiet fuq il-partiċelli sempliċi u kif naqduhom mal-artiklu. Illum se nkomplu billi nitkellmu dwar dak il-partiċelli aktar diffiċli, illi jinkitbu differenti, jinqraw l-istess u allura minħabba fihom se jkollna nużaw il-modell. Mela, biex infakkarkom ftit partiċelli x'inhuma, jekk smajtu il-lezzjoni tal-partiċelli ma' qudiem mal-artiklu, il-partiċelli hemm ħafna tipi differenti ta' partiċelli, fosthom ma, hemm it-ta, fi, ġo, sa, min, lil, għal, bħal, min, hemm ħafna tipi differenti. Tajjeb, ovvjament dawn nistgħu jekk iridu aħna naqduhom ukoll mal-artiklu. Pereżempju ġo tiġi ġol, jinnaf ġol barmil pereżempju, hekk inkun naqqatta mal-artiklu. Kif għamilna fil-lezzjoni illi għaddiet. Illum se nitkellmu fuq partiċelli illi huma l-istess. U għal daqstant, minħabba li huma l-istess, però jinkitbu differenti, irridu nużaw mudell biex naħdmuhom. Mela, ħanimxi ftit għall-jmiss. Mela, se nkun naf li tallimt illum għalfej, għax jiena se nistaqsi l-ewwel jekk hux ta jew tal. Issa, xi tfisser di? Għandna partiċelli illi huma l-istess, pereżempju, jekk nieħu bħala eżempju lil u lil, dawn huma żewġ partiċelli illi huma l-istess. Right? Ġifri, jinqraw l-istess. Però jinkitbu b'mod differenti. Jekk nieħu pereżempju għal u għal l-oħra bid-doppja l-sink minn waħda. U din l-oħra, tajjeb, doppja l-sink, ukoll jinqraw l-istess imma jinkitbu b'mod differenti. Jekk jiena nieħu pereżempju l-partiċella bħal bħal, u mbagħad għandna il-partiċella l-oħra bħal-sink, fejn inti għandek id-doppja l fl-aħħar u sink, ukoll huma l-istess għax jinqraw l-istess, però jinkitbu b'mod differenti. Issa, waqt il-ħin meta jkolli xi waħda fl-eżami daw, jew meta nkun qed nikteb, kif ħankun naf li ma lil jew lil qed nuża? Kif se nkun naf li ma qal jew qal qed nuża? Kif se nkun naf li ma bħal jew bħal qed nuża? Għalihom daw se nuża mudell, u l-mudell se jkun it-ta jew inkella it-tal. Issa, se nkun ċert li l-kelma ma tibdiex bl-ittra l. Dina lissa se nħalliha bħala parentesi żgħira, ħanitkellmu dwarha iżid il-qudiem. Għalissa l-importanti huwa nikkonċentraw fuq il-fatt illi għandna 3 pari ta' partiċelli illi jinqraw l-istess imma jinkitbu b'mod differenti. Mela għandna lil l-il u mbagħad għandna il-lil bid-doppja l-sink. Għandna qal għajn qal, imbagħad għandna qal bid-doppja l-sink. Imbagħad għandna bħal bh qal u għandna bħal bid-doppja l-sink. Ġifieri jinkitbu differenti. Mbagħad se ndaħħal partiċelli f'sentenzi waqt din il-lezzjoni. Mela, ħanimxu ftit għal modelli. Mela, hawnhekk għandkom il-modelli kif suppost. Mela, il-modelli qegħdin hawn isfel. Jekk jiena fis-sentenza aktar toqgħod il-kelma ta', jiena lil għal u bħal ħaniktibhom mingħajr is-sink. Jiġifieri il-kelma ta' m'għandix sink. Mela, lil għal u bħal ħanikteb dawk illi m'għandhomx sink. Jekk fis-sentenza mill-banda l-oħra toqgħod il-kelma tal, mela allura lil għal u bħal ħaniktibhom bis-sink. Ovvjament doppja l-sink, doppja l-sink u doppja l-sink. Tajjeb? Ħanerġa' nirrepeti. Mela lil l-il għal għajn għal u bħal bh għal joqogħdu mal-mudell ta'. Jekk fis-sentenza toqgħod aktar il-partiċella ta' milli tal, allura jinsempoġ daw it-tlieta. Jekk mill-banda l-oħra fis-sentenza aktar toqgħod il-partiċella tal, mela allura lil għal u bħal tad-doppja l-sink ħanikteb lilhom. Jekk inħarx li l-eżempju li hawn f'din il-babel blu, f'din l-isħaba l-blu, hawnhekk għandi ta' rigal lill-oħtu. Issa, li l-ktibta l jiena u mhux l-sink, għalfejn. Jiena ħaniċċekkja jekk toqgħodx il-kelma ta' jew toqgħodx il-kelma tal. Jien ngħid ta' rigal ta' oħtu, jew ta' rigal tal-oħtu. Jien ngħid ta' oħtu, jew tal-oħtu. Aħna ngħidu ta' oħtu. Mela jiena ngħid ta' oħtu li jgħaddi hawnhekk għax aktar toqgħod milli tal-oħtu,
Jekk jien ngħid ta' oħtu, mela lil ħajkoll nikteb din. U dik hija importanti ħafna llum. Tajjeb, mela importanti illi aħna dejjem nirreferu għal dan il-modell. Jekk ma jkunx dan il-modell, mela allura ma nistgħux naħdmuhom illum. Jiena ngħid ta' rigal lil oħtu. Issa ħaniċċekkja li ma lil ħanikteb hekkux din il jew nkella l sink. Allura jien se nagħmel jew ta' oħtu jew tal-oħtu. Iktar toqgħod fis-sentenza ta' oħtu quddiem il-kelma oħtu, iktar toqgħod ta' oħtu ngħidu aħna, mhux tal-oħtu. Mela allura fejn għandek ta' ħanulla taħlet il-kelma ta' bħala modell jien se nuża l. Ħanimxi issa li jmiss. Mela, hawnhekk għandi tliet eżempji. Tajt il-karta ispiżjar biex itini il-mediċina. Importanti ħanerġa' mmur waħda lura illi dawn tiktibhom ftit fuq karta bħalissa. Right, importanti ħafna. Jiġifieri ikteb karta sama f'żewġ kolonni. Għandek ta' lil għal u bħal. U għandek tal lil għal u bħal. Hawnhekk tista' twaqqaf daqsxejn il-video sabiex tkun tista' tikkupjahom malajr u poġġihom fuq il-karta. Ħalli inti tkun taf li waħda ħatuża. Tajjeb? Mela ħanerġa' mmur lura. Issa, hawnhekk għandi dawn l-eżempjina fil-fatt kif tafu dejjem jiena se nkun qed intikom anke notes. Alright, illi qegħdin hawnhekk u jiena fin-note anke ktibtilkom daw il-modelli importanti ġranna ta' u tal. It-ta lil għalu bħal, it-tal lil għalu bħal. Għalissa din tal-illaw se nħallija mhux ħanitkellmu dwar għalissa. Mela, ħanerġa' mmur lura fuq il-lesson. Tajt il-karta lill-ispiżjar biex itini l-mediċina. Ħanerġa' naqraħkilkom. Tajt il-karta lill-ispiżjar biex itini il-mediċina. Issa jiena ħanitfixkel hekkux lil jew inkella lil l sink. Issa, jiena dejjem ħanara jekk hux ta' jew tal. Jien ngħid ta' ispiżjar jew tal-ispiżjar. Fis-sentenza aktar toqgħod il-kelma tal. Mela jien ma ngħidx ta' ispiżjar, tal-ispiżjar. Mela kienet toqgħod li l-kelma aktar tal, ħammur fuq in-note. Ħaniċċekkja l-kelma tal kif tinkiteb il-lil. Mela l-lil ħaniktibha l sink. Immur lura u hawnhekk fil-line il-void ħandaħħal l sink. Ħanerġa' nirrepeti x'għamilt. Tajt il-karta lill-ispiżjar biex itini mediċina. Liema lil se npoġġi l jew l sink. Jekk jien ngħid tajt il-karta lill-ispiżjar, ħanarek toqgħodx il-partiċella ta' jew inkella tal. Jien ngħid ta' ispiżjar jew tal-ispiżjar. Mela allura ħammur fuq in-nota, jien iktar ngħid tal-ispiżjar milli ta' ispiżjar, mela lil se nuża di, l sink. Alright? Issa, semmur għalli miss. Għandha karattru eżatt oħta, nervuża wisq. Issa jien ukoll nimlija partiċella di, għandha karattru eżatt bħal oħta, nervuża wisq. Issa, imma jien ħanitfixkel hekkux bħal bħal jew inkella, skużawni tal-kitba, jew inkella bħal bħal l sink. Issa, jiena ħanerġa' impoġġi l-modell ta' jew tal għax inkella ma jiġunix tajbin. Jien ngħid ta' oħta jew tal-oħta. Jien iktar ngħid ta' oħta, mela ħammur fuq in-note. La daħlet li iktar il-partiċella ta', mela jiena bħal ħanktab di, bħal u mhux l-oħra. Tajjeb? Aħna ngħidu ta' oħta, mela bħal ħanuża il-bħal. Alright? Mela importanti intom dejjem qabel tiktbuhom aċċertaw ruħkom u referu l-ewwel għall-modell għax inkella inħawdu. It-tielet waħda. Mor naħdejn il-baħar, ġelat. Issa, li kukelkom timlewa din, tiġi mor naħdejn il-baħar għal ġelat. Issa għal għandna jew lajn għal. Tajjeb, jew inkella għajn a l sink. Issa du nażlu waħda minn dawn it-tnejn. Tajjeb? Issa, jien ngħid ta' ġelat jew tal-ġelat. Jien iktar ngħid tal-ġelat. Mela allura għal-ġelat jekk ngħid tal-ġelat għal ħanuża di. Il-għajn għal l-sink. Tajjeb? U hawnhekk ħankiteb għajn għal l-sink. Mela jiena l-ewwel qed nimla bil-partiċella kif suppost. Imma qabel dik il-partiċella niktibha, jiena ħanuża l-modell ta' jew tal. Mela kett mor naħdejn il-baħar għal ġelat, mela x'għamilt?
qabel ktibt li ma għal ġelat ħanuża, mor daqsxejn fuq il-modelli. Rajt jekk hux ta' jew tal, jien iktar ngħid tal-ġelat milli ta' ġelat, u allura ħanuża il-qal doppja l sink. Tajjeb? Mela, mbagħad l-tfal jiena rajtilhom din il-poeżija qasira, hija poeżija, hija leġġenda propjament, hija leġġenda marbuta mal-Mosta dwar tfajla illi kienet tgħix fl-inħawi tal-Mosta. Fi żminijiet l-antiki f'Malta kienu jiġu ħafna pirati, ħafna furbani u pirati l-istess. Kienu jiqfu maxtut ta' Malta, jitilgħu u jaħtfu b'kemm jistgħu nies. U ovvjament joħduhom barra mill-pajjiż bħala skjavi. Waqt li l-tfajla kienet qiegħda tiġbor il-ħaxix bil-qoffa tagħha, kien hemm xi furbani li telgħu f'Malta u pruvaw jaqbduha lil din il-mara. Din il-mara marret tiġri, daħlet ġewar, bdiet titlob lill-Madonna biex ma jaqbduhiex, u dak il-ħin toħroġ brimba u għamlet taqbuta kbira illi ikkaverjat il-ħalq tal-ar kollu, ġifieri it-toqba tal-ar. Ovvjament il-furbani kif kienu għaddejjin u raw dan l-ar qalu u le naqbuta ma se jkun ħadd daħal hemmhekk, għax kieku jekk daħal hemmhekk xi ħadd qattaħħa naqbuta u baqgħu għaddejjin. Dik hija il-poeżija. Mela ħanaqraw ftit għax jien aktar jinteressaw il-partiċelli bħalissa, imma hija spunt interessanti ħafna li intom tkunu tafu. Fwiet tal-Mosta kien hemm tfajla fida offa għal ħaxix. F'daqqa waħda bot fis-siġar semet il-ħna u tħaxwix. Hawnhekk tinteressani ħafna l-partiċella għal ħaxix jiena. Jiena ngħid ta' ħaxix jew tal-ħaxix. Jiena aktar ngħid tal-ħaxix. Jekk jiena mmur fuq in-nota tal-ħaxix, mela hawnhekk għandi ħanikteb il-lil doppja l-sink, għal doppja l-sink u bħal doppja l-sink. Mela għalhekk kitbuha għal ħaxix doppja l-sink hawnhekk għax aħna ngħidu tal-ħaxix. U tal la tinkiteb bis-sink, mela jiena qal ħaniktibha bis-sink, doppja l u sink. Issa, żewġ furbani hemm moħbija għal di tfajla hemm feġġew. Povra tfajla mwerra ħarbet u warajja huma ġrew. Hawnhekk għandi il-partiċella għal. Jien ngħid ta' di tfajla jew tal di tfajla. Jien aktar ngħid ta' di tfajla, dak il-basket ta' di tfajla pereżempju, mhux tal di tfajla. La jiena ta' ktibta mingħajr is-sink, mela hekk imur fuq in-noti ta' mela qal ktibnija bil-qajn għal biss. Tajjeb? Issa, ħanimxu għal biċċa li jmiss. Ridet taħrab minn kull jasar iżda kienet bot mid-dar. Biex tistaħba mill-furbani, daħlet reknet ġewwa qar. Għanet interessani il-partiċella mill-furbani. Aħna x'ngħidu ta' furbani, hawnhekk hawn żball, tiżpostaw l-erri hawnhekk. Aħna x'ngħidu ta' furbani jew tal-furbani? Aħna ngħidu tal-furbani. Mela jiena hekk tibta tqal sink, jiena semmur fuq in-nota tiegħi. Fejn għandi tal, ħanektibhom doppja l-sink, doppja l-sink, doppja l-sink. Ovvjament hemm il-millu kollha kemm ma tantx insegwa din, imma xorta xtaqt niddiskutiha magħkom. U bdiet titlob lill-Madonna waħdi hawn ma tħallinix. Fik nittama lis-Salvani biex hawnhekk ma jsibunix. Tinteressani hawnhekk il-partiċella lill-Madonna hawnhekk. Lill-Madonna aħna ngħidu ta' Madonna jew tal-Madonna. Jekk imur fuq in-nota aħna aktar ngħidu tal-Madonna. Mela allura semmur lura fuq in-nota la iktar ngħid tal-Madonna lil ħanektibha bħala doppja l sink. Jeb, issa ħanimxi għal miss. Brimba ġiet għamlet anqbuta lar qalqitu fi ftit ħin. Il-furban rawa lesta għalhekk baqgħu għaddejjin. B'dik it-tama fil-Madonna tfajla sabet il-ħelsin lejn dak l-ar bil-knisja fuqu jersqu n-nies minn kull imkien. Ovvjament dan l-ar illum u hemm knisja illum minn floku hemm ħafna nies li imorru għax ovvjament jemnu f'din il-leġġenda. Tinsewx din hija leġġenda, maħniex ċerti veru jew le. Tinsewx leġġenda ikollha punti li huma veru ġo fiha, il-Mosta veru jeżisti, dik knisja veru teżisti, imma nafux hekk it-tfajla teżistix jew le kienet, nafu li l-furbani wkoll kienu jeżistu. Rajt għalhekk jiġu leġġenda, maħniex ċerti jekk hux veru jew le. Issa, hawnhekk jiena għandi eżerċizzju żgħir, f'dan l-eżerċizzju jiena se nkun qiegħed nażel il-partiċella tajba li waħda toqgħod fis-sentenza ta' hawnhekk.
Jekk inħarsu issa lejn din is-sentenza, għandi hekk. Xtrajt libsa ġdida, oħti. U hawnhekk għandi 3 partiċelli minn fejn nażel. Issa, jekk jiena naħseb ftit li ma partiċella l-aktar li toqgħod, ngħid xtrajt libsa ġdida għal oħti. Issa l-inkwiet tiegħi huwa li waħda ħanagħmel għal għax għandi tnejn li huma l-istess, għandi għal din u għandi għal tad-doppja l sink. Issa, ħanerġa' nagħmel użu mill-mudell għax huwa importanti ħafna. Jien ngħid ta' oħti jew tal-oħti. Jien iktar ngħid ta' oħti milli tal-oħti, mela ħammur fuq in-nota nerġa'. Ta' oħti għal tinkiteb dan il-mod. Mela jinsemmu lura fuq il-lezzjoni issa naqbad il-qal u ħanpoġġi hawnhekk. Xtrajt libsa ġdida għal oħti. Tinsewx il-modelli ta' jew tal jintużaw biss mal-partiċelli għal, lil u bħal. Hija importanti ħafna. Okay? Se nimxi issa għas-sentenza li jmiss. Missieri tajċ kemm inħobbu. Mela, jekk jiena naħseb ftit li ma partiċella toqgħod l-aktar, hawnhekk għandi lil missieri tajċ kemm inħobbu. Issa, irid nara li ma waħda hi, jekk hux lil tad-doppja l sink jew nkella lil l il. Mela ħanara il-mudell qabel nibda nażel hekk hux waħda jew l-oħra. Jien ngħid ta' missieri jew tal-missieri. Jien iktar ngħid ta' missieri, dak il-ktieb ta' missieri pereżempju, mela ħammur daqsxejn fuq in-nota. Ta' il tinkiteb dan il-mod. Mela mhux di għax ma ngħidx tal-missieri jien ta', mela ħanħares fuq din il-kolonna. Semmur lura għal-lezzjoni lil ħanġib din ta' hawnhekk, lil missieri tajx kemm inħobbu. Tajjeb, ħanimxi issa għalli jmiss. Hawnhekk għandi hekk, mort lura d-dar, pitazzi għax insejthom warajja. Mela, jekk impoġġi partiċella li toqgħod sew f'din is-sentenza, mort lura d-dar għal pitazzi għax insejthom warajja. Issa, għal ħanitfixkel jekk hux din ta' hawnhekk jew din ta' hawnhekk, jew id-doppja l sing jew għajn għal biss. Ħanuża l-mudell mela, jien ngħid ta' pitazzi jew tal-pitazzi. Jien aktar ngħid tal-pitazzi, mela ħammur daqsxejn fuq in-nota. La ngħid tal-pitazzi, għal pitazzi ħanuża di, id-doppja l sink. Ħammur lura sa fuq il-lezzjoni, ħanaqbad id-doppja l sink u ħanpoġġi hawnhekk. Mort lura d-dar għal pitazzi. Okay? Issa, hawnhekk għandi sentenza oħra, dik il-karozza ta' kulur isfar, karozza li hemm ħdejna. Issa, jekk ikolli naħseb daqsxejn li ma partiċella toqgħod l-aktar, dik il-karozza ta' kulur isfar bħal karozza li hemm ħdejna. Issa, li ma bħal ħanuża, jekk hux bh għal jew nkella bh a l sink. Jien ngħid ta' karozza jew tal-karozza. Jien aktar ngħid tal-karozza, mela ħammur daqsxejn fuq il-lezzjoni. Hawnhekk għandi t għal sink tal, mela bħal ħanuża di, bh a l sink. Umbagħad semmur lura fuq il-lezzjoni, ħanaqbad il-bħal u ħanpoġġi hawnhekk. Tajjeb? Issa, ħammur fl-aħħar paġna, hawnhekk għandek il-kriterji tas-suċċess. Dan il-mudell huwa l-aktar mudell l-aktar ħaġa importanti f'din il-lezzjoni, jekk hux ta' jew tal. Jekk jiena fis-sentenza ħatoqgħod aktar il-kelma ta', il-partiċella ta', mela jinsa nindaħħal lil għal jew bħal mingħajr is-sink u mingħajr il-doppja. Jekk mill-banda l-oħra aktar toqgħod l-partiċella tal, mela ħandaħħal lil għal u bħal bid-doppja l sink. Issa, ovvjament jiena bħas-soltu kull lezzjoni ntikom nota u ntikom ukoll worksheet. F'din in-nota biex tistudja hawnhekk għandek il-modelli ta' jew tal, għandek ukoll xi eżempji ta' sentenzi kif qed nużaw dawn il-modelli, pereżempju nieħu number 1, għandna dejjem nitolbu lil Alla. Jien ngħid ta' Alla, mela allura nikteb lil, il biss. Numru 2, xtrajt libsa eżatt bħal ħamra li rajna. Jien ngħid tal-ħamra mhux ta' ħamra, mela allura nikteb bħal bh a l sink. Issa, hawn l-isfel imbagħad għandna il-modelli ovvjament dan għalissa ma tkellimx dwaru, nitkellem dwaru aktar tard. Jekk nuża il-partiċella ta' għandek lil għallu bħal, jekk nuża l-partiċella tal għandna lil għallu bħal bid-doppja l sink. Imbagħad wara morna għal worksheet, fil-klassi oralment ħdimna eżerċizzju A u eżerċizzju C, din hawnhekk, u l-B tkellimna ftit dwaru wkoll. Ħanibdew ftit bil-A. Daħħal lil
jew lil fl-ispazju. Ġifieri inti konna se jkollok dejjem lil ħatkun il-partiċella, issa jew l biss, jew l sink. Mela, xtrajt il-fjuri lil ħabib tiegħi. Issa, jien ngħid ta' ħabib jew tal-ħabib. Jien aktar ngħid tal-ħabib, mela, semmur fuq in-nota. Ħanara la ngħid tal-ħabib li ma lil ħampoġġi, jien ħampoġġi l sink. Jekk imur lura fil-partiċelli, jien ħandaħħal l sink hawnhekk. Numru 2. Lil-kelb tajtu qadma kbira b'xi mexmex. Mela, lil-kelb. Jien ngħid ta' kelb jew tal-kelb. Jekk jien ngħid tal-kelb, semmur lura fuq in-nota, la tal lil se ndaħħal il-sink. Numru 3. Sefora tat rigal lil Marija feluq snina. Issa jien ngħid ta' Marija jew tal-Marija. Jien aktar ngħid ta' Marija, mela allura semmur lura fuq il-nota, la jien ngħid ta' lil ħanuża l biss għax ta' Marija ngħidu. Numru 4, ma niflaħx nara lil min ibati bil-ġuħ. Mela, jien ngħid ta' min jew tal-min. Jien aktar ngħid ta' min. Mela la ngħid ta' min aktar, semmur fin-nota, taħt it-ta' hawnhekk għandi l biss. Mela jiena lil min ħaniktibha bħala l. Ara nexilkom x'tkomplu it-tlieta l-oħra. Tajjeb u dejjem batuhom li. Issa, jekk imur ċ, se ndaħħal lil l-sink bħal bħal jew nkella bħal l-sink. Ħanamel n-numru 1 magħkom u anke forsi n-numru 2. Kif wasalt indunajt li nsejt iċwievet u kelli nerġa' lura ħmar. Mela, fis-sentenza toqgħod aktar il-partiċella bħal hawnhekk. Kif wasalt indunajt li nsejt iċwievet u kelli nerġa' lura bħal ħmar. Issa li ma waħda bħal hekk hux bħal jew nkella bħal l-sink. Jekk imur fin-nota, ħanamel il-mudell qabel jien ngħid ta' ħmar jew tal-ħmar. Jien aktar ngħid tal-ħmar, la ngħid tal ħammur fin-nota, tal hawnhekk għandi l-sink u toqgħod dik. Tajjeb bħal ħmar, l-sink. Numru 2. Dunkarm ta' poplu Malti l-innu nazzjonali tagħna. Il-partiċella hawnhekk toqgħod hija Dunkarm ta' lill-poplu Malti, l-innu nazzjonali tagħna. Issa jien ngħid ta' poplu jew tal-poplu. Għax irid niddeċiedi jekk niktibix bħala l jew inkella l-sink. Dunkarm ta' lill-poplu. Jien ngħid tal-poplu, mela ħammur fuq in-nota. La ngħid tal-poplu, il-lil ħantibha bħala l-sink. Nerġa' lura, Dunkarm ta' lill-poplu l-sink. Għalaw nexxilkom x'tkomplu l-5 l-oħra, u mbagħad dejjem tkellmu miegħi. Alright? Mela din kienet il-lezzjoni ta' kif namlu il-partiċelli skont il-modell. Tinsewx il-modell ta' jew tal jintuża biss għal partiċelli lil għal u bħal u għal daqstant għal waqt il-classwork, waqt l-eżerċizzi, waqt it-taħriġ, tidu bil-fors tagħmlu użu min-nota tiegħi, minn dik in-nota u minn dawn il-modelli. Alright, f'każ illi jkollkom problemi dejjem tkellmu miegħi, importanti ħafna. Alright, nawguralkom ġurnata tajba u saħħa tajba wkoll. Alright, grazzi, have a good day il kulħadd.